Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li matul din il-ġimgħa l-poplu Malti wawċi wera li jrid isemma leħnu. Kienet ġimgħa li fiha l-politiċi tkellmu ħafna inqas mis-soltu. Matul din il-ġimgħa tkellmu persuni minn oqsma differenti tas-soċjetà fosthom nisa u irġiel, tfajliet u ġuventur, pensjonanti, attivisti u persuni li qatt ma militaw fil-Partit Laburista. Il-Partit Laburista din il-ġimgħa wera bil-fatti li ma jinteressax minn dak li jifred, iżda jinteressaħ mill-futur li jaqgħad. Jekk kien hawn xi ħadd li kellu dubju f'moħħu li żmien il-partiti għadda u spiċċa, kellu konferma din il-ġimgħa għal Joseph Muscat. Il-Partit Laburista rnexxielu jara fis-sinjali ta' soċjetà li qed tinbidel li xebet mill-partiti tal-imoddi u li trid tużhom bħala għodda f'idejn moviment. Ngħid iż-żgħażagħ huma l-qalb ta' dan il-moviment, huma l-enerġija ta' dan il-moviment, huma l-preżent, mhux biss il-futur ta' dan il-moviment. Joseph Muscat qal li l-moviment li qed jinbena madwar il-Partit Laburista ma jarafx il-biża' tal-barrieri tal-passat, għandu sens ta' avventura u dejjem irid jilħaq il-ġdid. Semma diversi eżempji ta' kif il-Partit Laburista prova jittestja limiti ġodda fosthom bil-vot ta' 16-il sena fl-elezzjonijiet lokali, il-liġi tal-IVF, familji komposti minn persuni tal-istess sess u bil-proposti għas-soluzzjonijiet tal-qatt u tkattir tax-xogħol. Dwar il-garanzija żgħażagħ ta' tagħlim taħriġ u xogħol, Joseph Muscat qal li jekk gvern ġdid jingħata fiduċja, is-soċjalisti fl-Ewropa jkunu jistgħu jużaw lil pajjiżna bħal eżempju ta' kif titħaddem fil-prattika il-garanzija żgħażagħ. Qal li l-għażla l-poplu hija bejn jekk jibqa' xi kakmat f'sitwazzjoni fejn irid jinżel arku bteħ quddiem il-politiku biex jiċċaqlaq ftit jew għażla ta' Partit Ewropew. Gonzi PN qed juża l-arma tal-biża' fejn kull darba qed jinqalgħu lajjiet ġodda dwar gvern ġdid. L-ħabar it-tajba hija li għandna aħna min-naħa tagħna l-aktar arma b'saħħitha li hija t-tama u l-futur. U l-biża' qatt ma jista' jirbħilha lit-tama. Qatt. Joseph Muscat saħaq li gvern ġdid jekk jingħata fiduċja se jkun qed jagħti ċertezza ta' 5 snin ta' stabbiltà u tranquillità. Il-mexxej Laburista semma l-bidliet li għamel Gonzi PN fl-aħħar 4 snin. Ħadd ieħor qed jgħid li huwa l-bidla. Jien nirrikonoxxi. Gonzi PN fl-aħħar 4 snin u nofs għamel bidliet. Biddel il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Biddel il-power station. Mhux hekk. Imma l-ikbar bidla biddel il-paga tiegħu stess. Żied li bniedem tiġġudikah skont id-deċiżjonijiet li jieħu u Gonzi PM mar kontra r-rieda tal-poplu fosthom dwar id-divorzju. Gvern ġdid saħaq Joseph Muscat jagħti ċertezza li pajjiżna jimxi l quddiem permezz ta' bidla ta' veru. Għandek Gonzi PN illi jissimbolizza 25 sena fuq naħa oħra għandek il-futur. Qal li l-Partit Laburista jiċċelebra kull festa tal-Maltin u l-Awċina li il-ġenerazzjoni tal-lum tħossa gburija bl-indipendenza daqskemm tħossa gburija bil-Ħelsien u r-Repubblika għax huma festi tal-Maltin u l-Awċin kollha. F'intervent li għamlet Mart il-mexxej Laburista Michel Muscat hija wieġbet numru ta' mistoqsijiet li għamlu żgħażagħ fosthom dwar l-istipendji. Qalet li bħal żewġa hija wkoll prodott tal-istipendju u saħqet li l-Partit Laburista jemmen fl-istipendji u gvern ġdid mhux talli jżommhom iżda jsaħħahom. Michel Muscat iddeskriviet l-IVF bħala miraklu saħqet li m'għandniex inwaqfuh milli jseħħ iżda l-liġi f'dan il-qasam għandha tgħin biex dan il-miraklu jseħħ.